Il-proġett tal-enerġija wasal fl-aħħar fażi tiegħu biex minflok power station li taħdem bl-iktar żejt li jniġġess il-heavy fuel oil tal-waqt tibda taħdem waħda bil-gass naturali illi huwa l-aktar nadif. Bħala parti mill-proġett il-kumpanija Bumi Armada se tkun qed tipprovdi tanker Armada LNG Mediterrana li se jaħżen il-likwidi tal-gass. It-tanker mistenni salpa lejn Malta nhar it-tnejn fejn il-Prim Ministru Joseph Muscat se jkun qed jassisti għaċ-ċerimonja ta' tluq. It-tanker mistenni jasal Malta f'Settembru li ġej fejn imbagħad isiru l-ewwel testijiet fuq il-power station il-ġdida. Fuq One Radio il-Prim Ministru qal li dan it-tanker sar mill-kumpanija privata. It-tanker kien jissupplixxi l-fuel u f'Singapore saret il-konverzjoni biex jintuża għal ħażna tal-likwidu tal-gass naturali. Dan it-tanker illi sar xogħol fuq u li jiswew 300 miljun illi aħna mhux ħanħallsu ċenteżmu minnu. Jifieri immaġinaw. Is-settur privat xtara dan il-vapur, għamel il-conversion fuqu, huwa conversion mill-aqwa, nefqu 300 miljun fuqu biċ-ċertifikazzjoni u kollox, u aħna mhux qed inħallsu. Parti mill-ftehim illi għamilna illi permezz tiegħu raħħasna l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Il-kumpanija Bumi Armada se tkun qed tassigura livelli ta' sigurtà u li jinżammu l-ogħla standards. U tanker se jkun ankrat f'Marsa Xlokk għal ftit ta' żmien sakemm il-Gvern jaħdem fuq pipeline tal-gass. Bħalissa għaddej l-istudji illi permezz tiegħu iffinanzjati mill-Unjoni Ewropea ħankunu qed nikkonkludu dalwaqt fix-xhur li ġejjin l-affarijiet tekniċi għal pipeline tal-gass mal-Italja. U allura mbagħad nibdew nibnu il-pipeline mal-Italja kif il-pipeline jitlesta, it-tanker jaqbad u jsalpa. U għannota l-inkonsistenza tal-kap nazzjonalista li huwa kontra l-proġett tal-enerġija u favur l-espansjoni tal-Freeport. Id-differenza hija waħda. Simon Busuttil irid illi ikabbar il-Freeport b'Żebbuġa għal dejjem. Aħna ħankun qegħdin daħlu tanker għal ammont limitat ta' żmien kif ikonna l-pipeline dan it-tanker isalpa. F'wieħed tniġġis inkonvenjent għal ċittadini ta' Żebbuġa, bl-ieħor kontijiet irħas, ambjent aħjar, ma nibqgħux nużaw iż-żejt